Nirsa lejn l-artar ħanati mawġi l-Kristu rebbi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Teslima l-żar il-kbar, il-familja li tinġabar hawnhekk madwar il-mejda u l-kelma tas-santwarju ta' Omna Marija, il-Madonna ta' Pinu. Huma x'inhuma x-xewqat u l-intenzjonijiet tat-talb tiegħek li tinsab fid-dar, tiegħek li qed titlob magħna spiritwalment għax is-saħħa ma tikx li tmur il-Knisja. Ejjew ħuti llum insibu l-blata soda ta' ħajjitna. Ġesu, il-blata soda tal-ħajja tagħna. Nidħlu għal dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa issa li dħalna fil-Knisja billi nidħlu fina nfusna u nitolbu maħfra lil Mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imħazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Amen. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Partikolarment għal Ellen Jeffrey Hessenfeld, benefattur għal Sorijiet Ursolini li jaqdu f'dan is-santwarju. Nitolbu. U Alla inti taqgħat il-poplu flimkien miegħek. Tagħmel poplu wieħed biex ikun iħobb il-kmandamenti, il-liġijiet tiegħek. Għamel l-qlub tagħna jieqfu fis-sod propju hemmhekk fejn insibu l-iskop ta' ħajjitna, tas-sew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-Mulej lil Sebna, dak li jieħu ħsieb il-palazz tas-Sultan. Inwarbek minn postok u nneħħik minn fejn qiegħed. Dakinhar insejjaħ lil qaddej tiegħi Eljakim bin Hilkija. Inlibsu l-libsa tiegħek
u inħazmu bit-terħa tiegħek u nagħtih f'idejh il-ħakma tiegħek u jkun missier għal min jammar f'Ġerusalemm u għad-dar ta' Ġuda. Inqiegħed muftieħ dar David fuq spalleħ, jiftaħ idu u ħadd ma jagħlaq, jagħlaqu u ħadd ma jiftaħ. U nwaħħlu bħal musmar ma' ħajt fis-sod u jkun tron glorjuż għal dar missieru. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil-Alla. Għas-salm inwieġbu, it-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Inrodlok ħajr mulej, qalbi kollha, għaliex int smajt kliem fommi. Qudiem l-Allat rrid nannilek, bwiċċi fl-art nixteħed, qudiem is-santwarju tiegħek. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek, int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Kbir il-mulej, imma jieħu ħsieb iż-żgħar u għalkemm fil-għoli jaraf mill-bogħod. Il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kemm huma kbar l-għana, l-erf u l-għaqal talla. Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. Għax min qatt għaraf moħħ il-mulej, min qatt kien il-kunsillier tiegħu, min qatt taħ l-ewwel biex jistħoqlu l-ħlas. Kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil-Alla. Alleluja, alleluja. Inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. Qabeż xmun Pietru u qallu: inti il-Messija, l-iben ta' Alla il-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: ħini int. Xmun bin Ġona, mhux bniedem tad-dem u l-laħam u rikdan.
imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, fuq dil-blata jien nibni l-knisja tiegħi. Is-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jien nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet. Kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Imbagħad lid-dixxipli wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li hu il-Messija. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Timmaġinaw il-kelma Alla kemm tagħmlilna kuraġġ. U nimmaġina kemm minkom bħali ikunu jixtiequ jiġu l-Knisja, ikunu jixtiequ jisimgħu l-kelma Alla, ikunu jixtiequ jitqarbnu jew jagħmlu qrara tajba. Għaliex? Biex jagħmlu esperjenza ta' dak li hu tajjeb sabiħ. Taf x'edna llum? 5 darbiet. It-tjieba tiegħu, his goodness, la sua bontà, it-tjubija tiegħu tibqa' l dejjem. Tibqa' l dejjem. Għax qed ngħidu hekk. Għax aħna, it-tfal tagħna, żgħażagħ tagħna, l-familji tagħna, aħna bħala Knisja għaddejjem minn terremot. Dak li inti tapplika hemm barra, faċilment tapplika ħal Alla. Insini, ma nistax nafdaħ, x'nitlob nagħmel. U hawnhekk il-Vanġelu li qiegħed ċentrali, Ġesu jistaqsihom, imma min jgħidu n-nies li jien. U smajtuha r-risposta, imma rrid nismagħha minn fommok. Intom li rajtu, li smajtu, li jilkom miegħi. Min jiena għalikom? U qabeż x'mun Pietru, intliben Alla. Iwa Piet, mhux id-demm u l-laħam, imma l-Ispirtu. X'irid jurina l-Ispirtu? Li ħajjitna għandha blata soda. Il-Vanġelu jgħid, ibna ħajtek fuq ir-ramel. Tkun ma dawk li huma boloħ, jiġi l-maltemp. U x'jibqa' minn dik id-dar mibni ħajtek fuq il-blat. U hawnhekk hawn il-kelma blata. Interessanti naqa' ġeografija. Illi meta jagħmel dit domanda, il-Vanġelu jibda meta waslu f'Ċesarea ta' Filipp. Hemmhekk illum hemm parti sabiħa mill-Libanu, barra dak li farku, hemm ħafna oljiet sbieħ. Immaġinaw lil Ġesu x'ħin Pietru jgħidlu intliben Alla u x'ħin Ġesu jgħidlu l-Ispirtu mhux id-demm u l-laħam u rigdan. Ħini jien tifraħ. Imdawwar bil-blat u jgħidlu dil-kelma. X'mun bin Ġona. Bar Ġona, intliben ta' Ġona. Fuqek, fuq din il-blata, jien nibni l-Knisja tiegħi. Attenti, il-blat madwaru u qed jgħid fuq dil-blata u hawnhekk iridu mmorru biex insibu xi ħaġa soda. Jiġifieri jien m'għandix dubju minn dan. X'inhi di xi ħaġa l-iktar soda li jien għandi bżonn minn Alla tiegħi? Li Alla ma jiċċaqlaqx fl-imħabba tiegħu lejk. Li Alla ma jbatix bil-burdati biex lilek jibqa' jaħfirlek. Li Alla jibqa' jakkumpanjak fuq din l-art u jixtieq jibqa' miegħek għal dejjem. It-tiba tiegħu mhux erbatijiem, mhux sal-pensjoni, mhux sal-qabar, għal dejjem. U hawnhekk ħanieħodkom ftit fil-Ġenesi. Kien hemm tifel li ħassu mhux maħbub, l-isem Ġakob u Eżaw, huwa dak liben li jħossu mhux maħbub minn missieru u telaq. Imma kif wasal f'dik l-erja li qegħdin aħna,
Fejn illum qed nitkellmu minn dil-blata u sejjer b'qalbu sewda għax missier ma jħobbnix jagħmel imħadda blata u blaja jorqod. U hemmhekk iħoss li jkun hemm kumbattiment. U jara sellum minn fuq dik il-blata sas-sema u l-anġli neżlinu tilejn u mal-liqam stembaħ Ġakob jien li jimmitlu anke mill-istess missier nista' ngħid iwa hawnhekk Alla. F'dan il-post din hi l-preżenza t'Alla u jgħid xi ħaġa li llum għadna ngħiduha fil-liturġija għal knejjes u l-bib tas-sema. Araw il-blata ta' Ġakob. U sal-Pietru qed jgħidlu fuq dil-blata. Fuq dil-blata soda ta' mħabba li għandi għalik. Eżistija attenti. Għax il-kontinent tagħna l-Ewropa, ħafna kontinenti fid-dinja, Malta, aħna segwaċi ta' Kristu, iż-żgħażagħ tagħna li rabbejnihom sew, għaddejjin minn terremot. Ejja nkunu ċerti minn ħaġa waħda li Ġesu iħobbni. Imma kif jien, imma b'dan l-orjentament, imma b'dan l-mod, imma meta l-sina ħażin, imma meta għamilt ħajti naqlib għal-mara, jew l-raġel tiegħi, imma meta jien nindidej daqshekk, imma meta jien traskurajt il-qrar, imma meta jien ma mmitx il-luljiedi, Alla għadu jħobbni, għaw il-blata. Jekk mhux se nkunu sodi li Ġesu iħobbna u nagħmlu din l-esperjenza tal-imħabba di mhix pritka, di mhix lezzjoni tat-teoloġija għax mort tallimt it-teoloġija, din hi esperjenza. Jien ġarrabt xi kultant ngħid, imma x'jiġu daqshekk nies ta' pinu. Għax jiġu daqshekk nies. Jien ngħid għandna ħafna nies feruti. Imweġġa. U hawnhekk jibqalhom l-aħħar port ħammur fej il-Madonna. Fej jaqni, inħossni mitluf, inħossni qtajt qalbi. U Marija tgħidilna blata waħdem jisimha Ġesu. Imbagħad ħajtih l-infietaħ il-Pietru ħajorbot u jħoll. Imma l-importanti li l-infern il-dik il-blata li għal-pedament tal-Knisja mu se jagħmlilha xejn. Ħajħabbat fil-ħajja tiegħek il-maltemp. Imma l-port tas-salvazzjoni hu Kristu. Ħanaddu mit-tanil ta' dlam u mill-kriżi tal-fidi. Iva, immu jinżel magħna biex jgħaddina naqsmu mit-tanil ta' dlam mad-dawl. Ħajkun hemm mumenti ta' kriżi meta xi ħadd minnkom jgħid kemm niflaħ inlaqqat fuq wiċċi. U qiegħed miegħek hemmhekk għax hu laqqat fuq wiċċu. Lilu besqulu, lilu għaddewh biż-żmien, lilu tawh salib li ma kienx tiegħu, imma kien tagħna u ssalla palina. Dini il-blata, morru lura d-dar, ċerti minn ħaġa waħda biss. Jien konvint li Alla jħobbni u mhux ħajitċaqlaq minn din il-konvinzjoni tal-imħabba li għandu għalik u għalik u għalina. Nistaqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed. Il-Missier li jista' kollox. Li ħala is-sema u l-art. Dak Kollu li jidher, dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħaj l-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu min Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh ħalin, bata taħt Ponzju Pilatu,
miet u u difnuh. difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi fil-glorja x'jagħmel ħaq il-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-luwiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejja Spiritu Santu li mhux bid-dem u l-laħam imma bl-Ispiritu tiegħek nistgħu nitolbu għal Papa Leon, l-Isqof tagħna Anton, l-Arċisqof Charles u Joseph li qed jgħinu, is-seminaristi kemm għandna bżonn nitolbu għal vokazzjonijiet, missjonarji, reliġjużi, hekk nitolbu biex min qata' qalbu mill-vokazzjoni tiegħu ma jinsiex li hemm il-blata li Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Libanu, il-postijiet li semmejna llum, imma l-postijiet li hemm fi gwerer. Jekk hemm 34 pajjiż kemm għandna gwerer oħra ma wara l-kantuniera, jew wara l-bieb, jew taħt is-saqaf. Ejjew nitolbu għal-paċi, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalik li qed issegwina mid-dar, mill-isptar, li minn xtutna, bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu. Ejjew nfittxu l-fejqan u s-serħan li jiġi mill-blata tagħna li hu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum il-festa 22 tax-xahar Marja Reġina. 7 tiem fuq Santa Marija. Ejjew nitolbu l-dillom tatina l-paċi. Fiskit namlu t-talb tagħna. Dan nitolbu ulek bi Kristu Sidna. Amen. Dak li tajtna o mulejna Bnidma et nofru il-allum mulej ħanin. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Il-qalun dejn is-sagrifiċċju għat-tifħi glorja ta' ismu għat-tiġrid tagħna tal-Knisja imqazza kollha tiegħu. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk ilqa' s-sagrifiċċju li se nofrulek u għamel ikun offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejta d-dinja battilna l-ibnek biex jifdina. U rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li inti ħabbejt fih u bl-ubbidjenza tiegħu tenna nfiequ mid-diżubbidjenza u s-supervja tagħna. Għalhekk mal-anġli u mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis.
Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħataw minn rajħibati, ħajl ħobs, raddi l-ħajr qasa, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru Il-mewt tiegħek mulej inxandru l-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, l-Arċisqof Charles u Joseph li qed jgħinu u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fl-eżis benefatturi mejtin. Alan Jeffrey Hassenfeld. Nitolbu għal-mejtin tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha nirrikmandaw ir-ruħ għażiża tas-saċerdot twajjeb Dun Giuseppe Attard mill-parroċċja tax-Xara li l-mulej se jaħlu għal-għandu minn din id-dinja. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi hawnhekk għandna l-Ġesu, ħaj, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Sirna li jint fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħ ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri. Iżda eħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna.
Inkunu ħilsa dejjem midnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa, il-glorja. U lej għal Ġesu dejjem. Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi la tħarix lejn nubiet niżda ħares lej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslimu laqda li intrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi xulxejn. Sa nibqgħu bil-wieqfa u se ngħidu flimkien. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħen għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħen għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu għamel li din it-tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalja l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej. Ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu ħarsuna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mitwaqqif tal-Knisja sallu qatt ma naqset il-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija fid-dinja. Aħna wkoll għandna kemm iċċelebrajnieh u sar ikel għalina. Nesqu bil-qima biex nirċevuh fis-sider tagħna waqt li nkantaw flimkien. Salam blatmi.
Ejjew issa fis-skiet ngħidu grazzi kbir lill-Mulej għax hu l-blata tagħna. U b'din l-Ewkaristija li Ġesu qiegħed magħna nikkonfermaw il-qawwa li għandna bżonn biex ma nibżgħux, biex ma nintilfu qatt minn miegħu. Ejjew nħallu l-Ġesu qawwina fil-grazzja tiegħu. Nitolbu tmajtna Mulej bil-ħobs tas-sema miċ-ċokontana nitolbuk biex bil-qawwa ta' din l-ikla li inti għamilta għalina nibqgħu mexjin fl-imħabba tiegħek sa ma naslu f'lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Nixtieq infakkarkom li se ngħidu 3 Ave Marijiet. Nitolbu għalikom imma llum ġew ħafna nies u għandhom bżonn it-talb. Nitlob għalik li qed issegwina mid-dar u ma għandikx min jitlob għalik. Int li qtajt qalbek minn Alla, imma aħna ngħidulek Alla ma qatax qalbu minnek. Imbagħad wara min irid minnkom nidħlu fil-post ta' Aziz, il-kappella. Min għandu xi preżentazzjoni, xi talba, ma qed jitlob xi grazzja partikolari. Hemm nies li jridu jgħidu grazzi u ċemplulna biex ngħidu grazzi għalihom. Nidħlu hemm ġewwa u mbagħad nitolbu l-barka ta' din l-omm, nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu. Nixtieq ngħidilkom grazzi din l-ewwel darba li qegħdin niltaqgħu wara l-velja tal-Madonna ta' Pinu. Ringrazzjawkom minn qalbna, anke dawk li ġibtu n-nies mill-parroċċi kemm minn Malta u kemm minn Għawdex biex wara l-mixja li għamilna mill-lejt ta' Kristu għal-lejt ta' Marija għexna mal-isqof tagħna il-velja tal-lejt tal-Assunta. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ejdu miegħi dawk it-3 Ave Marijiet. O Marija wisgrazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija niġu żgur fl-eternità. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, klopalina ma timbin, issa ofissija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, klopalina ma timbin, issa ofissija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, klopalina ma timbin, issa ofissija tal-mewt tagħna. Amen. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. Alla